Il-Parlament approva b'mod unanimu u mill-istadji kollha abbozz li emenda l-liġi dwar id-donazzjoni tal-organi biex issa sar permessibbli li jiġu trasferiti iżjed faċilment wara mewt ċirkolatorja. Sallum il-ġurnata s-sitwazzjoni kienet li donazzjoni ta' organi tessuti jew ċelloli umani tiġi kkunsidrata biss għal dawk il-persuni li jkunu ċertifikati mejtin mentalment l-hekk imsejħa brain dead u l-persuna ma tkunx tista' tirkupra. Waqt il-preżentazzjoni tat-tieni qari tal-abbozz il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne tenna li dan se jestendi s-servizz tad-donazzjonijiet għal dawk li mietu anke wara mewt ċirkolatorja, jiġifieri meta l-qalb tal-bniedem ma tkunx kapaċi tmexxi ċ-ċirkolazzjoni tad-demm kif suppost, essenzjali biex l-organi tal-ġisem jiffunzjonaw. U spjega kif ir-riforma għandha l-potenzjal li żżid id-donazzjonijiet f'pajjiżna b'50% f'benefiċċju partikolari għal dawk li qed jistennew trappjant tal-kliwi.